Wara li r-rapport tal-Ombudsman ikkonferma l-abbużi tal-Gvern Laburista fl-loti tal-promozzjonijiet fil-Forzi Armati ta' Malta, wieħed kien jistenna li tintrefa' responsabilità politika u li ssir ġustizzja ma' min inqabeż fil-promozzjonijiet fil-Forzi Armati ta' Malta. Sostnew dan il-kellim tal-Oppożizzjoni dwar is-Sigurtà Nazzjonali Beppe Fenekadami u l-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Dione Borg waqt konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Il-Gvern Soċjalista diġà qiegħed tard biex jara li ssir ġustizzja ma' dawk il-membri tal-Forzi Armati, iżda l-Partit Nazzjonalista mill-Oppożizzjoni se jkun it-tarka ta' dawk li sofrew inġustizzja. Partit Nazzjonalista li jatqaw biex jiddefendi lil min qiegħed ibati inġustizzja. Jatqaw il-Partit Nazzjonalista biex iwassal il-messaġġ li iva il-Partit Nazzjonalista anka mill-Oppożizzjoni ħajibqa' jitkellem favur dawk li soffrew inġustizzji, il-Partit Nazzjonalista ħajibqa' jkun it-tarka ta' dawk in-nies li sfortunatament huma vittmi ta' diskriminazzjoni politika ta' dana il-Gvern. Beppe Fenekadami qal li r-rapport tal-Ombudsman dwar il-Forzi Armati ta' Malta huwa ċertifikat ieħor li l-istituzzjonijiet inħatfu mill-Gvern Soċjalista b'teddida għad-demokrazija u reputazzjoni ta' pajjiżna. Il-fatt li baqgħet ma teħdiċ azzjoni juri li l-Gvern Soċjalista mhux veru jrid idaħħal it-tibdil li qed jgħidulu l-Kummissjoni Venezja u l-Greco. Fil-fatt kien l-Ombudsman stess li qal kif l-awtoritajiet pubbliċi qed jinjoraw jew ifallu milli jattwaw ir-rakkomandazzjonijiet li talab. Dione Borg min-naħa tiegħu qal li quddiem Gvern Soċjalista li ma jimpurtax, il-Partit Nazzjonalista se jibqa' tarka ta' min ibati inġustizzi u se jibqa' determinat li jixpruna għat-tisħiħ ta' istituzzjonijiet li jkunu verament indipendenti. M'hemmx dubju li aħna bħala Partit Nazzjonalista se nkunu fuq quddiem sabiex mhux biss niddefendu l dak li huma uffiċjali tal-Forzi Armati imma niddefendu lill-istess entità sabiex tibqa' tagħti dak il-kontribut tant importanti li għandha x'tagħti f'soċjetà demokratika. Għal din il-konferenza tal-ħabarijiet kien hemm preżenti wkoll il-kandidata għall-elezzjoni lokali fis-Swieqi Marjana Bela, il-kandidat fil-Mellieħa Gabriel Mikallef, kif ukoll il-kandidat f'Ħattart Martin Mużumeċi.